Prim-ministru li għetjuża kejl differenti fejn Mal-familja Karwana Galizia juza t jibqa' jibqaddej bil-libelli u fuq l akkuza li hu l-aktar politiku korrot fl-istoria juza l-frazi libertà tal-espressjoni. Mistoqsi minn demolta independent dwar l-allegazzjoni li għamel fl-axar il-kommissarju għal ġid Franco De Bono li ġosef Muscat u l-aktar prim-ministru korrot li għad f pajizna Il-Prim-Ministru il-mod. Prim-Ministru, Franco De Bono sibt għalli jinti liktar Prim Ministru korrot li atrat Malta fl-istorja. Għandek li kommenti Freedom of Expression. Dan l-istess Joseph Muscat li l-familja ta' Defni Karwana Galizja et jajdilom li jew jaċċettaw ir-rapport tal-Maġistrat Aron Buġejja dwar Grant. jew jibqaddej bil-libel fil-konfront Dan meta huma ma rawx dan l-istess rapport. Bil-familja tinsisti li mhux seċċedi għal dan ir-rikatt. Dan il-fat wahdu juri kif Moskat fejn irid qed juża riga differenti meta jrid jirribatti akkużi serjissimi. Is-sibt il-Kummissarju tal-Liġijiet Franco Debono tella numru ta' blog -posts fejn fost l-oħrajn akkuża lil Joseph Muscat li hu l-aktar Prim Ministru korrot li qatt kellu pajjiżna. Dan il-blog tant rawh persuni li għal il-website waqet bit-traffiku ta' nies li daħlu jaqraw dak l-inkiteb. Il-Kummissarju tal-Liġijiet għal li, li Muscat l-ewwel għamel ħirtu kollha biex ma jiġux investigati dawk ta' madwaru, imbagħad kellu l-wiċċi ġijajt li l-allegazzjonijiet ma ġewx pruvati fil-qorti. Mhux bil-fors ma jiġux pruvati jekk Joseph Muscat u sħabu għamlu minn kollox biex l-investigazzjonijiet ma jsirux. Franco De kien inħat tal kumissarju liġijiet mill-istess Muscat fl-2013, fost dawk li servew f'din il-kariga kien hemm l-eksprim imħallef Giuseppe Mifsud -Bonnici.